L-lejla tajba, il-kulħadd, speċjalment fuq Milanisti, nirringrazzja l-sħabi ta' qabli li taw l-analiżi tagħhom fuq il-lobby ta' Arsenal u Manchester United. Issa nitkellmu naqgħod dwar dak li seħħ il-bieraħ bejn Borussia Dortmund u Milan. Bdejn mela Muża Popega li bidlu li ħadu post Adli u Loftus Cheek u tiegħu reġa' sapruhom mal-ewwel 11. Daw kienu t-tliet bidliet li saru għal minna resib li għadda kontra Lazio. War logħba tal-bieraħ, opinjoni tiegħi naħseb da season apart id-derby kienet it-tien l-iktar logħba diżappuntanti għat-tim ta' Milan u ħanispjega għal xiex. Mela, Borussia Dortmund ħadu l-possess tal-logħba mill-bidu, però mbagħad Milan ġiru mill-ewwel irnexxielu jirkupra. U mill-ewwel fid-bidu tal-partita irbaħna ġiex corners. Semmek qed illa ħajkonna logħba tajba u forsi jiġu l-ewwel 3 punti tagħna fl-Ewropa. Però definittivament ma kienx il-każ. Il-corners li kienu ġiex corners moħlija u wkoll kien hemm ċans ta' Popega illi kellu l-ġiru l-lew fuq naħa differenti li kieku qassam kien hemm ċans billi nfetaħ l-iskors, imma dik ovvjament kulħadd jieħu l-opportunità u affarijiet li jiġru. Mill-corners, l-ewwel ġiex corners, sa kważi nofs it-taqsima kollha, il-Borussia Dortmund ħadu l-possess tal-logħba. Kien hemm ġiex saves tajbin min-naħa tal-goler ta' Milan Mike Maignan, illi naħseb għall-oppost tal-ħadd li għadda kontra Lazio għamel biċċa xogħol tajba għax kellu x'jagħmel għax kellu ħafna saves u kien hemm saves ukoll illi marru ftit ħarira l barra għax naħseb fl-ewwel taqsima l-Borussia Dortmund kellhom ħafna iktar ċans li jmorru fil-vantaġġ mill-Milan. U kellhom ukoll ħafna ċansi jiskurjaw anke wkoll viċin il-lasta kienu, però Milan naħseb minn dawk iċ-ċansijiet ta' debri tal-futbol Dortmund fl-ewwel ħaf il-Milan kienu mitlufin. Il-Milan kienu letteralment mitlufin. U fit-18 ukoll il-Dortmund ħadu ukoll karta safra. U il-Milan flokka approfittaw l-istess ġifieri baqgħu opinjoni tiegħi ma daħlux fil-logħba. Illi mbagħad kien hemm safra ta' Tijan Rangers illi opinjoni tiegħi kienet inġusta ħafna fit-18 minuta għaliex rajna illi għalkemm kien hemm dik in-naqa forza mal-plejer ta' Borussia li beda jagħmel Rangers, però mbagħad xin qisu spiċċa il-kuntattu ġita għall-ballun il-plejer ta' Borussia Dortmund waqa' waħdu u ovvjament ir-referi jingħata iddeċiedi li jagħti safra. Jiena opinjoni tiegħi definittivament ma kellux ikun il-każ. Aktar ma bdejna noqorbu lejn tmiem l-ewwel taqsima, Borussia Dortmund kienu bdew isiru iktar perikolużi mill-ewwel 30 minuta tal-logħba. Ġifieri fi 30 minuta taw xutt u salva tajjeb Mike Maignan illi l-bieraħ kien hemm mumenti fejn ħalli tagħmel mirakli u fil-30 minuta kien hemm fawl ta' Calabria li kien ftit il-metri barra l-kaxxa illi kien fawl. Kieku naħseb irnexxielu l-plejer ta' Borussia Dortmund jekk mill-issa żball kien Humeles jaqbes il-Calabria kienet tkun 100% penalti u l-periklu li noħorġu din il-partita mingħajr punti kien ħajkun hemm. Għax naħseb Borussia Dortmund naħseb għalkemm jien naħsibt illi bdew il-kampjonat Ġermaniż tagħhom mhux daqshekk pożittiv, però naħseb issa jidher li ħadu l-forma kemm fil-kampjonat u anka fil-futbol Ewropew. Mbagħad fl-40 minuta fl-aħħar ftit minuti tal-ewwel taqsima, Rafael Leao għamel ġirja tajba il-bieraħ reġaħal il-man of the match, però mill-litrat li ta' fuq Instagram ma kienx kuntent bil-prestazzjoni tat-tim u naħseb għandu raġun speċjalment fl-ewwel taqsima. Ta' cross tajjeb lejn Giroud illi ħanaqbess ħaniddevja naqra attenzjoni minn fuq il-logħba nemmen illi Milan għandhom bżonn
attakkant ieħor għax ovvjament Ġiru sta żmien 37 sena qiegħed hemm u ma jistgħux Milan jibqgħu jiddependu dejjem fuq Ġiru. Illi ta' Krossu Ġiru daħal tajjeb li ma laqtux ftit, però naħseb Ġiru se kellu fejn jagħmel ħafna iktar aħjar milli għamel. Żball ta' Tomori fil-41 minuta illi tefa' il-Kalabria u il-Manjan taħt pressjoni, però Kalabria għamel biċċa bravura kien li klirja tajjeb għaliex il-plejer ta' Borussia Dortmund naħseb dan biex ikkonkluda u klirja tajjeb Kalabria. U mbagħad fil-43 minuta l-iktar ċans perikolus tal-Borussia Dortmund meta Muża ix-xut joqolaq u il-ballun ħabbat mal-lasta, ġifieri kellu ċans għalkemm Muża li ħamel logħba kbira, kellu ċans illi jagħmel autogol illi dik tpoġġi iktar lil-Milan fil-periklu ħabba jekk inti tagħmel autogol ukoll taffettwak sa ċertu punt mentalment waqt il-logħba. Fit-tieni taqsima ġiex tliet bidliet għadli Florenzi. Tlieta għal corner li jumbat kien corner tajjeb li daqqa ta' rasta tiegħu li ma tiftit il-barra mill-asta u hemmhekk Milan kienu viċin l-unika darba li naħseb kienu viċin biex jiftħu l-iskor fl-ewwel taqsima tal-partita. Fit-18 minuta kien hemm safra għal Borussia Dortmund, però naħseb illi mit-18 minuta sa tmiem l-ewwel taqsima it-tim ta' Milan kien għadu ma sabx saqajh. Jiġifieri naħseb il-Borussia Dortmund iddominaw f'dik in-nofsija tal-partita għalkemm kien hemm safra f'xi 23 minuta ta' Tijani Rangers li opinjoni tiegħi naħseb ma kienx ġusta għaliex rajna il-Tijani Rangers u l-midfielder ta' Borussia Dortmund jagħmlu saħħa ma' saħħa għal ballun kif isu nħall il-kuntatt bejniethom il-midfielder ta' Borussia Dortmund uża moħħu tajjeb perfettament u hemmhekk ingħata l-fawl u safra Tijani Rangers. Jiena rajtu li l-midfielder waqa' waħdu, però ovvjament f'kull partita fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni hija tar-referi. Morru għal 30 minuta Borussia Dortmund iktar ma beda joqrob lejn it-tieni taqsima iktar dieru perikolużi ħafna. U fit-30 minuta ġab sejf tajjeb Manjan, però naħseb illi l-affarijiet għat-tim tal-Milan komplew jiggravaw mhux ftit meta fil-31 minuta d-difensur Taljan Davide Calabria, il-kapten tal-Milan, waqqa il-plejer ta' Borussia Dortmund ftit barra l-kaxxa. Jiġifieri kieku letteralment kien hemm ftit metri li seta' ingħata penalti għat-tim tal-Milan u seta' faċilment tafal Borussia Dortmund fil-vantaġġ. Jiġifieri naħseb minkejja li ġixtimiet kienu b'karta safra, Borussia Dortmund beżgħu iktar għall pussess tagħhom tul il-partita. U fl-40 minuta ċans ieħor għat-tim tal-Milan li ma tistax li ġilja tajba tal-ejjaw cross tajjeb u Ġiru daħal tard u ma laqatx il-ballun bi ftit. Li nixtieq nagħmel enfasi fuq dan il-punt huwa illi naħseb illi hemm bżonn bir-rispett kollu li għandi lejn Olivier Giroud illi huwa wkoll leader, però naħseb ma nistgħux nibqgħu noqogħdu 100% fuqu biex isib ix-xibħa. Hemm bżonn illi f'Jannar li ġej ninvestu fi striker ieħor. U fil-41 minuta l-aħħar ġifieri sakemm spiċċat l-ewwel taqsima fl-aħħar 4 minuti kompla jiżdied il-periklu għad-difiża u kompla jiżdied il-periklu min-naħa ta' Borussia Dortmund u iktar pressjoni fuq in-naħa tad-difiża tat-tim tal-Milan. Fil-41 minuta sejf ta' Manjan li mbagħad Giroud xeħed għal corner u mbagħad hemmhekk kellhom ġiex corner f'temp ta' minuta, ġifieri kif bdiet l-ewwel taqsima kif fil-bidu tal-partita fejn Milan kellhom ġiex corners, Borussia Dortmund ukoll kellhom ġiex corners illi kienu perikolużi u il-Milan għandhom għalfejn jirringrazzjaw l-Alla illi Borussia Dortmund ma fetħux l-iskor. Fit-43 minuta l-iktar mument mill-ewwel taqsima perikoluż għal Borussia Dortmund meta Muża klirja ħażin żball li għamel kulħadd u laqat mal-lasta, però ġifieri tista' tgħid illi wkoll tellef iċ-ċans li Borussia Dortmund jiftħu l-iskor.
għax imbagħad il-ballun kien sejjer Saqajrus illi kieku ġif Saqajrus kien żgur li jitfa' l-Borussia fil-vantaġġ, però muża wara l-iżball li għamel li xaħtu mal-asta li seta' jiriskja autogol u kieku għamel autogol f'partita naħseb il-moral tal-plejer kien jinżel naqra u naħseb jista' jkun li kien jaffettwah għall-lob li jmiss. Hemmhekk intemmet l-ewwel partita u naħseb u ħanejt kontra qalbi illi Borussia Dortmund kellhom naħseb imorru 2-0 minn fuq li kieku ma kienx ukoll id-difiża tal-Milan illi naħseb jekk inti tara d-dipartiment kollha tat-tim tal-Milan naħseb id-difiża kienet l-iktar parti straordinali illi żammet il-Milan fil-partita. Għat-tieni taqsima naħseb il-Milan kienu ħafna aħjar mill-Borussia Dortmund. Ħandur fuq il-gowl ta' Dortmund. Kif Mike Maignan għamel fl-ewwel taqsima fejn salva diversi chances ta' Borussia Dortmund u xuttijiet, hekk għamel il-gowl ta' Borussia Dortmund fit-tieni taqsima. Fl-54 minuta Pulisic ikun ikollu pressjoni minn naħa tad-difensur ta' Borussia Dortmund illi Pulisic dar tajjeb miegħu xottja u ovvjament il-gowler għamel xogħlu. Fit-62 minuta wkoll kien hemm corner għal Milan illi wkoll Milan kienu viċin bid-daqqa ta' Sergio Hernandez li jmorru hemm fil-vantaġġ. U fit-68 minuta kien hemm 3 tibdiliet Florenzi ma' Calabria, Pulisic ma' Chukwueze u Giroud ma' Okafor. Hemm Brisp u mbagħad daħal Adli iktar tard fil-partita. Naħseb flop illi jista' jmissna mal-Paris Saint-Germain li ħanaqbes naqa' barra mill-logħba tal-Milan imbilli nall-erba tilfu bl-iskor ta' 4-1 mal-Paris Saint-Germain ma' Newcastle, skużawni, dak ma jfisser xejn għax min jara l-futbol kulħadd jaf illi meta Paris Saint-Germain ikunu qed jilagħbu fil-ground tagħhom ġo Pariġi jilagħbu b'tattika rebbieħa u iktar mentalità b'saħħitha. Jiġifieri dak li qala erba' ma' Newcastle ma jfisser xejn. U naħseb illi kieku jiena mill-prestazzjonijiet li rajt ta' Florenzo u Adli nemmen illi għandhom ikunu mal-ewwel 11 kontra PSG illi ovvjament kulħadd jaf li l-Paris Saint-Germain huma min huma għandhom budget ferm b'saħħtu, ramaw ukoll tim b'saħħtu għalkemm naħseb kulħadd stenna iktar mit-tim, però naħseb Florenzo u Adli Florenza ħabba l-esperjenza tiegħu u Adli wkoll ħabba li huwa communicator tajjeb ma' sħabu kif naraħħajjen għandhom ikunu post mal-ewwel 11 għall-logħba li jmiss. Mis-70 minuta li hemm nistgħu ngħidu illi Milan kellhom faċilment jalqu l-partita, però sfortunatament ma kienx il-każ. ħansemmi ċ-ċans ta' Theo Hernandez, iċ-ċans li falla Chukwueze illi nixtieq li nikkundanna ċertu kummenti li saru Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajjaq tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Gamebreaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, tkun tista' tigwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Gamebreaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
tajba ħbieb. Ġejna l-qajna, l-lum, wara il-Koppa UEFA, jew l-Europa League, dak li għandu ftit żmien bħal jekk niftakru aħna l-Koppa UEFA. Għax għal min ma jafx, fl-Ewropa kien hemm 3 tazzi. Tazza taċ-Champions, it-tazza tat-tazzi għal dawk li kienu jirpu it-tazza lokali kif ukoll il-Koppa UEFA. Lillum Europa League. U kemm naddi punt żgħir fuq din naħseb li ma naqbilx ma' UEFA li t-tazza tat-tazzi tneħħiet u sfortunatament kultant it-tazza tal-lokal bħal Koppa Italja jew l-FA Ingliża li għalihom ma' kompetizzjoni importanti wkoll tilfu isu dak l-element ta' saħħax qabel kien ikollok ċerti timijiet jikkompetu apposta lihom. Biss, ngħaddu għall-logħba tal-lum. Ifhimni, il-logħba tal-lum. Hemm punti pożittivi biss ma nħallux ir-riżultat terba b'xejn jisplodilna l-euforija. Nkunu realistiċi. Illum ir-Roma ma rridux ninsew li labu ma' tim fl-opinjoni tiegħi laqqasuha ta' Serje A, isu ta' Serje B. Aspetti u elementi pożittivi kien hemm. Fil-fatt kien hemm il-konsolidament ta' Lukaku li imnalla kienu li dan skorja il-gowl li bih ir-Roma marru fil-vantaġġ u li kien importanti. Ta' min jinnota wkoll li waqt dan il-gowl kien hemm devjazzjoni tad-difensur. Imma parti mill-logħba u bekk ġejna ħeb xejn. Huwa tajjeb li fil-ħafna jmorna nistgħu minn fuq. Imma fl-opinjoni tiegħi xorta fadal ħafna u ħafna x'isir fit-tim ta' Roma. Għall-element li hemm naqbel li ir-Roma jeħtieġ li jkun hemm iktar punch. Jada ma ġietx. Eżatt, kif ħriġna fit-tieni taqsima naraw li r-Roma mbagħad ikkonsolidaw ir-rebħa. U vera kuntent li f'din il-logħba Belotti skurja żewġ gols. Jixraqlu, plejer jaħdem ħafna, plejer li s-sena l-oħra kien vera sfortunat, plejer li jagħti qalbu, imma il-logħba tal-futbol hija dik. Li inti ħatibqa' tissemma finalment għal gols li skurjajt u għall-unuri li jerbaħt. Nota pożittiv oħra kienet għalkemm jiena ġieri ma qdartu. U mhux qed ngħid li minix fan tiegħu imma meta tqis li dan huwa l-kapten tar-Roma u ikollok żewġ captains li ikoni mhux sempliċiment tar-Roma ma tal-futbol Taljan biss huma tnejn li huma World Cup winners ikollok il-Totti u l-De Rossi. Diffiċli tajjeb kemm inti tajjeb għalkemm jien nemmen li għandek Totti u De Rossi tnej minnu Saffa u minnu tnej iktar il-fuq minn Pellegrini, kien hemm skurja l-gowl u apparti minn hekk spiċċaw kollu nota negattiva li kien hemm din logħba li ġi imweġġa ftit, ġifieri Pellegrini daqsxejn ċed. Kif sakemm ħaħroġ dal-programm ħajkun hemm iktar eżiti u iktar affarijiet biex naraw Pellegrini x'għandu u x'm'għandux imma dejjem is-soltu dik it-teba negattiva meta jkun hemm ir-Roma trid issir. Biss finalment Mourinho iddeċieda li laftit lil Żviljar. Gowler li kif kont semmejtilkom darba waqt broadcast oħra huwa gowler li naħseb hu jingħatak ċans inkunu nafu xi jsarra vera. Fl-opinjoni tiegħi jiena dis-sena u anka
lejn offs season ieħor Rui Patricio Batta. U hemm bżonn l-Roma jridu jikkompetu għax jiena nemmen li r-rwol ta' goalkeeper f'tim tal-futbol first of all għandek wieħed. Għandax il-persuna imma huwa wieħed mill-iktar roles fundamentali biex inti it-tim tiegħek ikun kompetittiv. Biex it-tim tiegħek ikun qed jiġġieled sew inti ma jistax ikollok li jkollok l-ikbar Ministru tad-Difiża jew out of form jew mhux tajjeb. Kellna naraw il-passat u ċerti timijiet li ġabu ċerta januri u li għamlu ċerta rebħ, tara li dawn dejjem kellhom goalkeepers fenomenali. M'hemmx għalfejn tmur il-bot ħafna mod sempliċement immorru fil-kampjonat Taljan. Fil-kampjonat Taljan meta kien hawn l-eras ta' dawk it-timijiet passat reċenti, Buffon. Buffon kien wieħed mill-pernijiet tal-Juventus rebbieħa. Mela, nerġgħu nduru għall-logħba tar-Roma. Kellek tgħidli happy, tgħidlek sodisfatt. Fadal xi jsir, fadal ħafna. Il-livell tal-logħb slow. Jien erba' rrid nagħtihom ir-Real Madrid, ma rrid intihom is-servett. Tgħidli mela inti qatt m'inti kuntent xejn, minix ngħid li minix kuntent. Imma biex tara ċertu livell u tara ċerta maturità u tara jekk inti mhux hemm jew le, inti tittilab. Kemm jista' jkun ma' oppożizzjoni denja. Bid-darba qegħdin sejri mhux ħażin, jiġifieri minn żewġ rebħiet, minn żewġ logħbiet, żewġ rebħiet, skużawni, imma inti tkun realistiku wkoll. Aħna ma nirbaħna. Xerif u servett. Aw min jiġi jgħidlek għax meta ħadtu l-Conference League. Hija kien hemm żbandatur imma jiddispjaċini tat-tim li hemm illum ma nippretendihomx anke jilagħbu ċerti sekonda linja ta' ħaġa li qed tinkwitani wkoll issa dis-sena ma nafx. Plejer li nħobb ħafna u d-dem jagħti qalbu u jxera u jisu għadu ma ngranax. U għalija dejjem kien fundamentali għal xeraw għax kun meta daħal dejjem ta' sejmu. Konferm enormi. X'inhi għal-Roma? Hemm min nidejqu. Mejna lija, onestament, kelli nagħmel captain dilu nagħmel għax vera jxraqlu. U vera naraħ bħala mir-remix ta' Roma, Cristante. L-iktar plejer li jiġi użat, l-iktar plejer li jilab. U b'raġun. Jien għalija kelli nikkomparaħ ma' Pellegrini, onestament li hemm differenti. U li Pellegrini huwa mir Roma u Cristante le. Biss naħseb Brian Cristante mhux tab xejn li huwa rikjest plus li Mancini u coaches oħrajn issa wkoll il-coach ġdid tat-tim nazzjonali Taljan Spalletti qed jibbażaw ħafna fuq. Huwa solidità. U b'dan ndaħħar kumment ħanaq l-interventi għallum, issa nisperaw fil-logħba ta' nil-sibt li ġej kontra tal-Elħat li ġej, skużawni, kontra l-Kaljari, li dan l-eżitu li ġab u l-entużjażmu ta' rebħa, rebħa jgħadjem rebħa u hija boost tal-moral, inkomplu narawh fil-kampjonat. Qabel nagħlaq nixtieq ngħid grazzi lil El Catalan, Game Breaker, Spaces u Barberu li permezz tagħhom aħna daw nkunu nistgħu nkomplu għaddejjem dan il-proġett. Apparti minn hekk infakkarkom ukoll
biex tinsewx issegwu il-YouTube channel tagħna ta' Mixzone u fl-aħħar mill-aħħar ħanaddi il-kollegament lid-direttur tagħna Antonello li se jżomm l-appuntament tiegħu is-sibt biex jagħtina il-views tiegħu u l-opinjonijiet u l-kummenti fuq il-logħba Inter Bologna. In the meantime, notte u jekk Alla jrid terġgħu tarawni hawn wara l-logħba tal-lig.